Fuq il-programm ħadd l-aħbar fuq ix-Xandir Nazzjonali l-Avukat u Perit Robert Musumeci, lettur fil-liġi pubblika u fil-liġi tal-ippjanar fil-Fakultà tal-Liġi, saħaq li huwa tajjeb li jiġu analizzati bir-reqqa liġijiet relatati mal-ippjanar u l-ambjent sabiex jiġu identifikati l-oqsma fejn hemm qbil u fejn hemm nuqqas tiegħu, blan li tinbena diskussjoni legali matura u informata. Spjega li hemm diversi kwistjonijiet li għandhom jiġu ċarati sabiex id-dibattitu politiku ikun bbażat fuq għarfien u mhux fuq konfużjoni. L-ewwel nett semma li jidher li hemm bil-wiesa li meta jingħata permess li jkun imbagħad appellat minn terzi quddiem it-Tribunal ta' Revużjoni tal-Ambjent u l-Ippjanar, dak il-permess ma jistax jiġi eżekwit sakemm ma tiġix deċiża il-kawża mill-qorti. Fil-fatt Musumeci qal li huwa raġonevoli għaliex ma jagħmilx sens li xogħol jibda fuq il-bażi ta' permess li eventwalment jista' jiġi revokat u dak li jkun imbagħad sfurzat iwaqqa dak li jkun bena. Għaliex il-liġi taħseb u tagħti l-għodda biex il-Planning Authority tista' teżegwixxi azzjoni diretta. Dr. Musumeci żied jgħid li l-abbozzi ta' liġi jagħmluha ċara li meta jkun hemm appell minn terz ix-xogħol ma jistax jibda, madankollu kompla jargumenta li d-deċiżjoni finali għandha tingħata f'perjodu stipulat biex kulħadd ikun jaf fenijiet. Dwar il-perċezzjoni li l-qrati ma jistgħux jannullaw permessi, l-Avukat Musumeci ċaħad bil-qawwa din il-fehma u għatenna li din il-liġi qed tikkonferma din il-pożizzjoni kif kienet fil-passat filwaqt li separazzjoni tal-poter ma tridx li l-qrati jagħtu permessi dawn għandhom is-seta li fuq appell minn terzi minn permess maħruġ mit-tribunal jannullaw permess li jkun ħareġ bi ksur ta' liġi. F'dak il-każ il-qorti għandha tordna li tribunal biex jiddeċiedi mill-ġdid fuq il-bażi tal-parametri legali korretti. Dak huwa li qed tipproponi l-liġi. Tkellem ukoll dwar il-proposta ta' regolarizzazzjoni fejn bini illegali li ilu hemm minn qabel is-sena 1994 jista' taħt ċerti kundizzjonijiet jingħata permess sabiex ma jibqax jitqies bħala legali. Madankollu rimarka li huwa wkoll fatt li f'sistemi oħra tal-ippjanar bħalma hija dik tar-Renju Unit li fuqha hija bbażata b'mod estensiv fil-liġi Maltija hemm kunċett simil magħruf bħala Certificate of Lawfulness li permezz tiegħu bini legali li jkun ilu aktar minn 4 snin u li fuqu ma saritx infurzar isir awtomatikament legali. Però fl-Ingilterra li għandhom il-Town and Planning Act u tajjeb ngħidu li liġijiet tagħna huma mmodellati propju fuq il-liġi Ingliża għandhom dal-kunċett ta' Certificate of Lawfulness fis-sens li jekk l-istat jew ir-reġjun f'dak il-każ il-kunsilli iktar minn kollox għax dak huma regolatorji l-entitajiet regolatorji fl-ippjanar fir-Renju Unit. Jekk ma jieħdux azzjoni fi żmien 4 snin, allura inti għandek dan il-Opel Edges by Operation of the Law ħadd ma jista' jagħmellek xejn. Il-gvern ma marx sahem. Musumeci osserva wkoll li l-Gvern Malti ma jidirx li ried imur daqshekk il-bogħod u għalhekk għażel li jirregolarizza biss il-bini li kien hemm sal-1994 wara applikazzjoni.